Tintemm iż-żjara tas-Segretarju tal-Istat Amerikan Hillary Clinton li ġiet f'pajjiżna għal żjara qasira fi triqitha lejn il-Libja. Kien għall-ħabta tal-10:15 tal-bieraħ filgħodu li Hillary Clinton ġiet milquha mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi quddiem il-Berġa ta' Kastilja. Minn hemmhekk daħlu għal laqgħa privata bejnha u bejn il-Prim Ministru. Waqt konferenza konġunta tal-aħbarijiet li matul l-ġurnalisti ma tħallewx jagħmlu d-domandi tagħhom, Clinton u Gonzi taw dettalji dwar dak li kienu ddiskutew. Clinton irringrazzjat lill gvern u lill-poplu Malti għar-rwol tiegħu fl-evakwazzjoni ta' ċittadini Amerikani mill-Libja. Hija wriet it-tama tagħha li kif għamlet fil-passat Malta tibqa' tilgħab ir-rwol kruċjali fil-kwistjoni tal-Libja. Fl-istess ħin ħabbret lill President Amerikan Barack Obama innomina lil Gina Abercrombie Winstanley għal kariga ta' ambaxxatur Amerikan għal Malta. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru tkellem dwar ir-relazzjonijiet b'saħħithom bejn iż-żewġ pajjiżi filwaqt li wieħed li Malta se tkompli toffri l-appoġġ tagħha lill-Gvern interim tal-Libja. Il-jum ta' tlieta beda battibek bejn il-kumpanija Liquigas u d-distributuri tal-gass. Id-distributuri tal-gass qabdu trakkijiet tagħhom u mblukkaw żewġ trakkijiet tal-Liquigas milli joħorġu mill-impjant tal-ibbottiljar tal-Ajjenza. It-trakkijiet kienu sejrin jipprovdu servizz f'Taslima minħabba nuqqas ta' provvista li hemm. Fuq il-post marret il-pulizija li ordnat lid-distributuri tal-gass iċaqilqu trakkijiet tagħhom. Fl-istess ħin kienet għaddejja laqgħa bejn il-GRTU u delegazzjoni tal-Liquigas. Distributuri li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li l-kwistjoni mhijiex mal-Liquigas imma mal-Gvern li fl-2008 ħareġ avviż legali bil-moħħbi li fetaħ it-triq għal liċenzji ta' distributuri fil-każ tal-Liquigas u l-EasyGas. Fit-tmiem din il-laqgħa l-President tal-GRTU Paula Bela qal li l-Union ser tkun qed tqis il-proposti tal-Liquigas u tal-Ministru George Pulicino li kien ikkuntattjat bit-telefon. S'issa se nibqgħu kif aħna. Ġifiri trakkiet saħħallu għamaw, jena il-distribuzzjoni missa ssir għalissa. Huma mhux qed jeskludu li jieħdu aktar azzjonijiet jekk jibqa' ma jintlaħaq l-ebda qbil. Issa aħna niddiskutu l-proposti li hemm kemm min-naħa tal-Gvern kemm min-naħa tal-Liquigas u wara nintaqgħu magħhom biex insibu jew soluzzjoni jew nkella naraw the way forward ġini. Paula Bela qal li t-tama tiegħu hija li jintlaħaq ftehim fl-iqsar żmien possibbli biex is-servizz jirritorna normali. Intant fis-stqarrija maħruġa l-bieraħ filgħaxija l-Gvern qal li huwa kontra kolazzjoni li tista' tippreġudika n-negozjati attwali u ħeġġeġ lill partijiet kollha biex ikomplu joperaw skont il-ftehim li kien hemm sal-lum. Il-Kummissjoni Ewropea ppreżentat rapport dwar il-kompetittività industrijali fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Dwar Malta l-Kummissjoni Ewropea qalet li l-pjani ambizzjużi li jitkellem dwarhom il-Gvern Malti mhux dejjem ikunu sostnuti bi strateġiji ta' implementazzjoni ċari u affidabbli. Hemm qabża kbira bejn dak li l-Gvern Malti jħabbar li se jagħmel u r-riżultati li fil-verità jkunu akkwistati tgħid il-Kummissjoni Ewropea. Jissemma fost l-oħrajn li l-proġett Smart City bħala eżempju ta' din is-sitwazzjoni. Oriġinarjament dan il-proġett ħabbar bħala proġett tal-informatika, iżda issa qed ikun kritikat li spiċċa żvilupp spekulattiv tal-bini qalet il-Kummissjoni Ewropea. Fl-istess rapport il-Kummissjoni Ewropea tgħid li r-riċerka u żvilupp f'Malti jaffer minqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Kien irrimarkat ukoll li għalkemm Malta qed tindirizza ċertu oqsma relatati mal-kompetittività, fl-aħħar 10 snin il-kompetittività ta' pajjiżna niżlet konsegwenza tal-prezzijiet u l-ispejjeż dejjem jolli. Fl-aħħar 4 snin żdiedu l-każi ta' vjolenza domestika. Matul din is-sena biss kienu rrappurtati il fuq minn 500 każ. Informazzjoni mogħtija fil-Parlament turi li l-każijiet ta' vjolenza domestika li kienu rrappurtati lill-Pulizija f'pajjiżna żdiedu f'dawn l-aħħar 4 snin. Min Jannar sa wissu ta' din is-sena biss kienu rrappurtati 586 każ ta' vjolenza domestika. Dan ifisser żieda ta' 200 fuq is-sena li għaddiet. Il-liġi tal-vjolenza domestika tagħti lok anke lil terzi persuni biex jirrappurtaw każijiet ta' vjolenza domestika lill-Pulizija jew inkella fuq il-helpline tal-appoġġ 179.